Illum għandna konferma oħra tal-arroganza ta' Roberta Bela. Iddeċida illi jitneħħa u fil-fatt tneħħa konsulent tas-saħħa pubblika għaliex ma qabilx ma dak illi iddeċida hu. Ma jistax ikollna Prim Ministru illi jiddeċidi waħdu mingħajr ma jqis x'inhuma l-effetti li jistgħu jkunu effetti anke ħżiena fuq is-saħħa pubblika tiegħek u fuq is-saħħa pubblika tiegħi. Illum nafu b'ċertezza illi kellu parir, konna diġà nafu u konfermajna li kellu parir propju illi ma jiftaħx l-iskejjel mill-ewwel għaliex din seta' tkun u tista' tkun ta' detriment kbir għas-saħħa ta' wliedna, għas-saħħa tal-allima, għas-saħħa tal-edukaturi kollha u l-amministrazzjonijiet tal-iskejjel differenti kif ukoll għas-saħħa tal-familji tagħna. U allura f'din il-konferma tal-lum għandna Prim Ministru illi ma jħallikx u lanqas iħalli lill-espert mediku li jagħti dak il-parir li jmur kontra dak li jidirlu hu. Prim Ministru li jiddeċidi waħdu u ma jagħtix każ x'inhu ma jgħidulu l-esperti.